Merħba lilkom li qegħdin tinaqdu miegħi biex nisimgħu dawn il-ftit siltiet mill-Wirt Letterarju Malti. Iva, qegħdin infakru il-Jum Internazzjonali tal-Ktieb u l-Copyright imwaqqaf mill-UNESCO u dan il-jum din il-ġurnata internazzjonali tiġi mfakra fit-23 ta' April ta' kull sena. Jiena għażilt 5 siltiet minn 5 siltiet qosra minn 5 awturi poeti Maltin u nittama li dawn il-5 siltiet joġbukom. Ħankunu qegħdin infakru silta ta' José Ellul Mercer, Herbert Ganado, Anton Buttigieg, Oliver Frigieri u Doreen Mikallef. Nibdew bl-ewwel silta li għażilt li jisimha mill-ktieb Taħt in-nar u id-data ta' din is-silta li kiteb José Ellul Mercer hija 22 ta' April 1941. Il-lejli għadda Ġermaniżi ħabtu bl-ikraħ għal-bastiment Breckenshire li kien daħal mobi bil-munizzjon. Da mussija sħiħa fuqu minn nofs il-lejl il-qoddim. Xin sebaħ, mort nagħmel żjara lil Patri ħabib tiegħi li qiegħed fil-kunvent ta' Ġiesu il-Belt, Patri Bernardu Tabone. Tlimna waqaf fuq il-ħbib ta' dan-lejl. Patri Bernardu qalli li mit-tieqa taċ-ċella tiegħu radera li jibqa' jiftakar fiha. Qalli li qabel ma beda it-twieħ tal-bombi, il-Ġermaniżi xelu il-port bid-dawl tal-flares. Dawn kienu ta' qatt egg kbir u jilellex li it-tliet bliet bid-dawra kollha tal-port kienu jidhru minn fejn kien hu. Qishom fid-dawl tax-xemx. Iżda l-Breckenshire ħelisa. Għad li madwaru ġew kemm il-bomba. Milli jidher, il-Ġermaniżi u t-Taljan minn Żqallija jafu aktar biex turna milli taf il-kostra tal-Maltin. Wisq ftit nies jafu li l-ħbit li kellna dal-lejl sar minħabba f'dan bastiment. José Ellul Mercer. Ngħaddu għat-tieni silta li għażilt għalikom il-kuruni tal-Lilibet tal-avukat Herbert Ganado u din is-silta tgħidilna hekk. Il-kuruni tal-Lilibet. Aħna l-reġina nafuha feliċi ħdej żewġa tiġri bil-karozza qisha fi vjaġġ ta' tiġ. Nafuha daħkana, nafuha prinċipessa b'nikna ritmizzi jissaħru warajha. Illum hi r-reġina tagħna u għandha ir-responsabilità tremenda ta' wieħed mill-aktar mumenti diffiċli fl-istorja. Nhar il-ġimgħa nisimgħu fuqha miexja wara t-tebut tar-re. Ikun hemm il-pompa ta' tradizzjoni ta' sekli. Ikun funeral li jieħdu sehem fih bosta rejiet. Ikun hemm fjuri mid-dinja kollha. Iżda l-kuruna li ngħid għalija ma ninsa qatt hi dik li r-reġina qiegħdet fil-kappella privata ta' Sandringham. To my darling papa, from Lilibet. Lilibet kif kien isejħilha hu meta kienet tilab fuq ħoġru. Is-16 ta' Frar 1952, Herbert Ganado. It-tielet silta li għażilt għalikom il-festival semmejtu mitluq sal-wasla, il-silta ta' Anton Buttigieg, anzi poeżija, u dina jisimha Fuq qabri. Meta imut jien marret lil ħadd fuq qabri minn barra lilek. Le, ma rridx kuruni, għax naf li ħafna nies li jibgħatuhom aktar ġu qalbhom kienu joboduni. Irrid salib, għax Alla iħobb is-safa, irrid dema minn għajnek li jkun fiha is-safa ta' mħabbitna, kif qatra ilma bil-melħ tas-sebat ibħra tkun mimlija. U jalla dik id-dema tnissel siġra ta' ċipres għolja bħal piramida kbira li biħdurita sewda kollha vistu tad-dieqa ta' ġo qalbek tkun tifsira. Anton Buttigieg. Is-silta ta' qabel tal-aħħar li għażilt għalikom hija tal-Professur Oliver Frigieri u jisimha In-nifs maqtuħ. In-nifs maqtuħ bħal ħjut ta' kobob qodma u n-nifs meta jinqata' ifisser fid-dwa li tiġi darba biss, għax xejn ma jiswa li tmut darbtejn.
In-nifs jinqata' waħdu mingħajr programmi kbar mxandra qabel, malajr bħal ħjut ta' kobob qodma. U meta tħoss l-irwiefen jonfu f'sidrek, isimgħu kollu id-dibi ta' kull fewġa u ifhem in-naħiet li ħabbat fuqhom. Għax fl-aħħar sidrek wiesa' għandu jċedi u jaqa' bħal bliet il-kbar tal-gwerer u jibqa' biss in-nifs li jkompli jonfoħ sakemm int taqa' wkoll u biċċa tiċċarrat hekk bħal ħjut ta' kobob qodma. Oliver Frigieri. U l-aħħar silta li għandi għalikom f'dawn il-ftit minuti li għandna flimkien hija tal-poetessa Doreen Micallef, A Song for Guy. Kont mixja triq tal-ħam u t-takkuna kienet tħabbat u triq baqgħet tidher tiċkien u ma tidher tintem qatt u xi ħadd ġibed li l-attenzjoni b'oppożizzjoni sikta, ħajti gwerra psikoloġika. Niftakar fih li ħarab, niftakar fik li ħrabt ukoll u intom kollha ħrabtu u kollha bħal xulxin bla differenza. U kollha mxejtu miegħi u ħallejtu marki fondi u dbajja kbar ta' qara li ħariġli taħt xemx li ma ssaħħanx. Qed nisma' pjanu kiebi u swaba twali madma jgħiduli storja ħiemda u takkuna għadha tħabbat fuq triq tarħam u għadni mixja dritt u ma rridx inħares lura. Doreen Micallef. Mela bekk ġejna fit-tmiem dawn il-siltiet li għażilt għalikom jiena biex infakru l-Jum Internazzjonali tal-Ktieb u il-copyright nittama li xi silta oġbitkom u niltaqgħu darb'oħra meta ikolli aktar attivitajiet bħal dawn. Grazzi u saħħa lil kulħadd.